Din il-parti hija essenzjali għalkemm ħafna minna nibżgħu minnha hija importanti ħafna u hija ta' nutrient importanti ħafna lina. Din hija s-sezzjoni tax-xaħmijiet. Ta' min ikun jaf li gramma xaħam hija 9 kaloriji. Allura, għalkemm huwa importanti ħafna, ma nistgħux nieħdu kemm irridu. Ix-xaħmijiet huma essenzjali għall-enerġija tagħna, għal-livelli tagħna tal-hormones u għal ħafna affarijiet oħra. Xaħmijiet il-maġġor parti huma tajbin sakemm huma fin-natura oriġinali tagħhom, pereżempju bħal olive oil u s'ċertu punt anke l-butir. Imma xaħmijiet li jinstabu f'preservattivi bħal eżempju pakkett tal-crisps mhumiex ideali. Affarijiet bħal marġerina mhumiex ideali. Ix-xaħmijiet huma importanti ħafna għad-dieta tagħna. Imma jekk pereżempju ħatqalli uża il-1 calorie spray forsi minflok xaħmijiet oħrajn ħalli ma żżidx l-ammont ta' xaħm li tiekol. Apparti barra minn hekk, jekk forsi tajjarġa' żejt, aħsibha darba jew tnejn jekk terġa' tiżid iż-żejt fuq l-ikel. Jekk ħadd affarijiet bħal salads li huma healthy ħafna u ħażid l-olive oil għat-toma u anke n-nutrienti tiegħu, ta' min tikkalkula kemm ħatuża. Għaliex ftakru, ix-xaħmijiet huma healthy ma fihom ħafna kaloriji wkoll. Ħaħallilkom ukoll link ta' iktar informazzjoni tal-Healthy Plate li huwa il-guidelines, l-standard li aħna Malta nistgħu nimxu fuqu għan-nutrizzjon tagħna. Bħal dejjem, kif ikomx mistoqsijiet, kummentaw nisfel jew bagħtu lili. Saħħa!